It-tibdil fil-kabinet li ħabbar il-Prim Ministru se jkun qed jaffettwa 5 ministeri, imma n-numru ta' membri tal-kabinet se jibqa' l-istess. Dan għaliex il-Ministri l-ġodda li nħattru kienu diġà segretarji parlamentari fil-kabinet. Chris Said, li bħala segretarju parlamentari kellu fid-Dikasteru l-affarijiet tal-konsumatur, kompetizzjoni ġusta, kunsilli lokali u dialogu pubbliku, issa nħatar bħala Ministru tal-Ġustizzja, Familja u Politika Soċjali. Dawn iż-żewġ portafolji kienu taħt id-Dikasteru ta' Carmen Sulbonici u Dolores Cristina rispettivament. Mario De Marco nħatar Ministru tat-Turiżmu, l-Ambjent u Kultura, l-istess 3 portafolji li kien jokkupa bħala Segretarju Parlamentari. Minnaħa tiegħu Jason Azzopardi inħatar Ministru responsabbli għall-artijiet, intrapriżi żgħar u medji kif ukoll tal-kompetizzjoni u l-konsumaturi. Bl-ewwel żewġ oqsma sal-lum kienu diġà taħtu bħala Segretarju Parlamentari, bit-tnejn l-oħra kienu taħt id-Dikasteru ta' Chris Said. Intant Dolores Cristina se tibqa' Ministru tal-Edukazzjoni, iżda tneħħitira il-portafoll tal-Familja u Politika Soċjali. Carmen Sulbonici se jżomm il-Ministeru tal-Intern iżda ingħata r-responsabilità tal-gvernijiet lokali li kienu fidejn Chris Said. Sulbonici inħatar ukoll Leader of the House li ma' kariga kienet fidejn il-Ministru Tonio Borg.